Statistika ppreżentata lil Partit Nazzjonalista mix-xandir tal-Istat innifsu turi biċ-ċar li żbilanċ qawwi li hemm fl-aħbarijiet tal-PBS fil-konfront ta' kull min b'xi mod jew ieħor jikkritika lil Robert Abela u l-gvern tiegħu b'mod partikolari l-Partit Nazzjonalista. Dan ħareġ waqt konferenza tal-aħbarijiet indirizzata mis-Segretarju Ġenerali tal-Partit Nazzjonalista Michael Piccinino u Shadow Minister għax-Xandir Pubbliku Claudette Buttigieg. Piccinino jisħaq l-istatistika turi li fl-aħħar sena waqt l-aħbarijiet ta' TVM kien hemm aktar minn 350 klipp jew intervista ta' membri tal-Partit Laburista u ftit inqas minn 30 biss tal-Partit Nazzjonalista. Bħala total kien hemm 351 sound on tape għal membri tal-Partit Laburista u 27 għal dawk li ġejjin mill-Partit Nazzjonalista. Ġifieri għal kull darba illi smajtu l-vuċi ta' xi ħadd mill-Partit Nazzjonalista waqt l-aħbarijiet tal-PBS, għal kull darba, smajtu il-vuċi xi ħadd ġej mill-Partit Laburista 13 il-darba iva, għal kull darba 13 il-darba. Matul ix-xahar ta' Novembru ġew wieħed mill-aktar xhur importanti politikament minħabba l-baġġett kien hemm aktar minn 60 klipp ta' esponenti Laburisti u klipp waħda biss tal-Partit Nazzjonalista. Michael Piccinino insista illi din hija id-diskriminazzjoni kontinwa illi qed jaffaċċja kull min jikkritika lil Robert Abela. Ix-Shadow Minister Claudette Buttigieg saħqet illi din hija evidenza ċara ta' żbilanċ assolut mill-Public Broadcasting Services dawk illi suppost qed jagħtu servizz lill-poplu. Hija saħqet illi Shadow Ministers, għad-differenza tal-Ministri Laburisti, qatt ma jitteħdilhom kumment jew reazzjoni rigward xi diskors jew stqarrija. Nan fil-waqt li kkundannat il-fatt li waqt servizz dwar konferenza nazzjonali fil-Parlament ta' Malta organizzat minn deputat nazzjonalista Ivan Bartolo, ma saret l-ebda referenza propju għal Ivan Bartolo. Buttigieg fakret ukoll dwar il-fatt li fl-aħħar jiem il-PBS kien obbligat mill-Speaker Angelo Farrugia ixandar eżattament dak li qal il-kap tal-Partit Nazzjonalista Bernard Grech dwar it-tibdil fil-klima wara illi fuq ix-xandir tal-Istat kien irrapportat mod ieħor. Jansistiet illi ma jistax ikun illi l-aħbarijiet tax-xandir tal-Istat jibqa' jwassal lill-poplu l-aħbarijiet b'mod qarrieq biex dejjem jidher sabiħ il-gvern u konsegwenza hekk jimmanipula l-opinjoni pubblika. Il-poplu jippretendi li jieħu dak li hu bid-dritt tiegħu. U x'inhu bid-dritt tiegħu? L-aħbar, il-verità, il-fatti, l-informazzjoni kif verament huma mhux imbabsin u mdawrin biex jagħtu fema, opinjoni, stampa differenti minn kif huma l-affarijiet. Huma temmu jgħidu illi mhux aċċettabbli illi il-PBS jibqa' sejjer f'din ir-rotta u saħħu lil poplu qiegħed iħallas għal servizz denju għal daqstant se jagħmlu minn kollox sabiex il-familji Maltin u Għawċin jieħdu dak li huwa tagħhom bid-dritt. ċoħem, il-fatti vera.